Ir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbieqa se jsir nhar is-Sibt 11 ta' April, ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja. Dan l-għada li l-Qorti Kostituzzjonali iddeċidiet li t-talba tal-koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbieqa biex isir referendum kienet waħda legalment valida. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem b'mod ċar dwar se tkun l-għażla tiegħu fir-referendum. Il-pożizzjoni tiegħi dwar dan is-suġġett hija ċara, jien għandi mandat elettorali li rrid insegwi u f'dan ir-referendum jien nkun qiegħed nivvota sabiex jibqa' jkun hawn id-dritt illi Gvern Malti jadotta id-deroga li permezz tiegħu jkun hemm il-kaċċa fir-rebbieqa. Il-Prim Ministru żied li f'dan ir-referendum m'għandux ikun hemm is-semm dirett tal-partiti iżda mexxej għandu jkollu opinjoni u jgħid x'jaħseb. Mhux bil-fors din hija l-iktar pożizzjoni popolari li wieħed jista' jimmaġina, imma xogħli hawnhekk mhux li nkun popolari, xogħli li nsegwi il-mandat elettorali illi jien personalment ingħatajt. Hemmhekk wara li qed dan kollu irrid insostni illi kulħadd huwa fil-libertà li jiddeċiedi dak illi jaħsebu. Il-Prim Ministru qal li d-deċiżjoni li fl-istess ġurnata li se jsir ir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbieqa jsiru wkoll elezzjonijiet tal-kunsilli lokali ittieħdet għax ma jagħmilx sens li l-poplu joħroġ jivvota darbtejn. Fisser ukoll l-għażla tal-jum tal-11 ta' April għalli din id-data ntażlet wara li konsulta u żied li ħass li ma jagħmilx sens li referendum dwar il-kaċċa fir-rebbieqa jsir f'nofs l-istaġun. Ma naħsibx li kellna noqogħdu intulu. Mela, la darba waslet wieħed jasal għal dik id-deċiżjoni, wieħed irid jasal għal jieħu konsiderazzjoni oħra, x'kienu żewġ options oħra. Iż-żewġ options oħra hija li tagħmel ir-referendum wara l-istaġun tal-kaċċa, ngħidu aħna b'Ġunju Lulju, u naħseb imma u hemmhekk b'responsabbiltà bħala Prim Ministru ma nistax nara li dan il-pajjiż jagħmel 6 xhur jew 7 xhur f'kampanja elettorali, dal-pajjiż għandu affarijiet fil-fema tiegħi aktar importanti fuq xiex irid ikompli jiffoka. Mistoqsi dwar se tkun il-mistoqsija tar-referendum, il-Prim Ministru qal li għaddej il-proċess biex din tkun finalizzata.